L-aħħar żewġ tħarriġiet tal-Eurobarometru jkomplu jikkonfermaw iż-żieda fil-fiduċja mal-poplu li qed jikseb il-korp tal-Pulizija. Dan kien il-messaġġ ewlieni f'konferenza tal-aħbarijiet li mmarkat minn l-ewwel sena mit-total ta' 5 tal-implementazzjoni tal-istrateġija ta' trasformazzjoni fih dan il-korp tal-Pulizija. Strateġija li propju tħabbret senilu u li hija msejsa fuq 11 l-oġġettiv total ta' 49 azzjoni li jridu jiġu implementati. Tul il-konferenza l-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà flimkien ma' chairperson tal-Bord tal-Governanza tal-Korp tal-Pulizija, il-Professur Xavier Formosa, taw elenku tal-ħidma li saret f'din l-ewwel sena ta' implementazzjoni tal-istrateġija, elenku fi sfond ta' żieda ta' 6% fl-aħħar sentejn tal-fiduċja tan-nies fil-Korp tal-Pulizija. Fil-fatt spjegaw kif fost oħrajn f'sena ġiet implementata b'mod sħiħ ir-riforma fit-tmexxija eżekuttiva tal-Korp, dan flimkien mal-implementazzjoni wkoll tal-kodiċi ta' etika bilan mhux biss li tissalvagwardja d-drittijiet tal-uffiċjali iżda li ssaħħaħ ukoll ir-responsabbiltajiet u l-obbligi tagħhom. Ġie spjegat ukoll li jekk kif id-diversità hija parti integrali mill-istrateġija, il-Korp vara policy kontra l-fastidju u diskriminazzjoni fil-waqt li sar streamlining tal-proċeduri interni biex ma jiddistingwux bejn mara u raġel. Semmew kif fost oħrajn ġiet eliminata wkoll ir-referenza għal WPC biex il-korp ikun wieħed aktar inklusiv. L-iktar importanti wkoll li għandna l-Internal Audit Office b'saħħtu ħafna u Internal Audit Committee li mbagħad jigverna dak l-istess office. Hemm ukoll elementi mbagħad ta' suċċess on the ground, jiġifieri fil-financial crimes. Ġiġa qed juru dak l-elementi b'saħħithom. Dwar din il-ħidma, il-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Nazzjonali Byron Camilleri fisser kif l-istrateġija tgħin li l-korp tkun imsejsa fuq strutturi sodi u mhux individwi. Spjega wkoll kif l-istrateġija titlob li tinżamm komunikazzjoni mal-pubbliku b'mod ċar, konsistenti u trasparenti u l-aħħar xhur huma xhieda ta' dan. Kienu bidliet favur aktar trasparenza, favur aktar kontabilità, bidliet favur servizz aħjar għan-nies, anke servizzi ġodda, domestic violence unit, community policing, insaħħu s-servizzi lill-vittmi. U dan wassanna mbagħad sabiex il-Korp tal-Pulizija jkun aktar fdat mis-soċjetà tagħna. Min-naħa tiegħu il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà spjega kif ir-riżultati li rnexxielu jikseb il-Korp fl-ewwel sena ta' implementazzjoni fl-eqqel ta' pandemija jibgħat sinjal b'saħħtu u għatenna li fl-4 snin li ġejjin se tkompli titwettaq il-ħidma biex il-kumplament tal-istrateġija tiġi implementata u bekk il-fiduċja mal-poplu tibqa' tissaħħaħ.